Pajjiż inklusiv fejn naraw li pajjiżna ikun verament ta' kulħadd u mhux tal-ftit. Pajjiż li l-mexxejja tiegħu ikunu hemm għal dawk għal bżonnijiet tan-nies u għal dawk l-iktar fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. U mhux bħalma qed jiġri bħalissa li għandna gvern li għatem biss għalli ħin nifsu u għal dawk tal-qalba. Pajjiż sostenibbli fejn ikollna tmexxija li tħares il-qudiem. Ekwiet is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt il-mass meeting tal-Indipendenza fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkun il-paġna l-ġdida li għandu bżonn pajjiżna. Dan permezz ta' ekonomija li mhux ibbażata fuq it-tkabbir tal-popolazzjoni iżda fuq il-kwalità. U spjega li gvern ġdid nazzjonalista lest joħloq xogħlijiet ta' kwalità li jgawdu minnhom kulħadd. Is-Segretarju Ġenerali insisti li l-futur huwa f'idejn il-poplu Malti u Awċi. Konvint li se naslu, anzi, konvint li taħt it-tmexxija tal-Kap Bernard Grek ħajkollna gvern ġdid nazzjonalista li ħajkun ibbażat iva fuq l-inklużjoni, sostenibilità u l-innovazzjoni. U konvint li l-ħidma tagħna il-kol flimkien se naslu biex inġibu l-bidla biex pajjiżna iva verament kienet jimxi il-qoddim. Michael Piccinino sellem ukoll lil Karl Guder u sejjaħlu persuna li kien essenzjali sabiex il-Partit Nazzjonalista għamel kisbiet kbar kemm fl-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju kif ukoll għall-midja tal-Partit Nazzjonalista. Wieħed minn dawk illi minkejja l-ostakli kollha emmen u ħadem biex dan kollu jsir possibbli kien il-ħabib tagħna Karl Guder. Minnaħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perġ-Kalaxxone sellem ukoll lil Karl Guder u fakkar kifu kien dejjem jemmen li l-poplu jixraqlu aħjar. Fid-diskors tiegħu il-Viċi Kap Nazzjonalista għamel referenza għal post li kien tefa' Karl Guder fuq Facebook jumejn wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli. U hija propju din li tfaċċat fl-10 ta' Ġunju li għadda. It-tama mill-ġdid għal pajjiżna. It-tama mhux għalina bħala partit, imma l-pajjiżna, l-istudenti, għal-ħaddiema, għal-pensjonanti, għal-familji u n-negozji tagħna. It-tama li Malta u Għawdex tagħna iva jistgħu jaslu għal-bidla li jixirqilhom fl-aħħar din is-seħħ u s-seħħ tas-sew. U ħareġ xahar li dak li sa ġurnata qabel ħafna kunu jarawh bħala impossibbli f'daqqa waħda sar possibbli. Elix Perġ-Kalaxxone tenna kif propju f'dawn il-festi tal-indipendenza tajjeb illi niftakru li l-indipendenza rridu nistinkawha liha kuljum. Immissa nafu li flimkien nistgħu naslu żgur. U dan huwa l-impenn tagħna. L-indipendenza hemm bżonn li niddefenduha daqskemm hemm bżonn li niċċelebrawha. L-indipendenza hemm bżonn li nibqgħu naħdmu għaliha daqskemm hemm bżonn li nfakruha. L-indipendenza li ħolmuha, ħadmu għaliha, ippjanaw għaliha u kisbu inna dawk li ġew qabilna għandna bżonn li tibqa' tkun li tixpruna l-ħidma tagħna minn hawn il-qudiem. U spjega kif il-Partit Nazzjonalista għandu responsabbiltà li ħsieb lil dan il-pajjiż. U din ir-responsabbiltà qed tissarraf f'ħidma ma taqta' xejn mill-Partit Nazzjonalista. U għatem id-diskors tiegħu b'appell sabiex il-Maltin u l-Awċin jingħaqdu għal skop wieħed ħalli l-pajjiż ikollu futur aħjar.